Żewġ taħwa li kienu f'xifer li tilqu l-kumpanija ta' missierhom minħabba l-isfidi li sabu ma' wiċċhom illum qed jinvestu 100,000 euro sabiex ikomplu jtejbu l-operat tal-kumpanija u l-ħiliet tal-ħaddiema. Din l-istorja mill-isbaħ ġiet spjegata waqt żjara mill-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Miriam Dalli fil-kumpanija Techniplast f'Kordin. Kumpanija li tispeċjalizza fl-injection molding, il-blow molding u servizzi ta' inġinerija tal-għodda li bħalissa qed tħejji pjan ta' riġenerazzjoni. Fil-fatt waqt iż-żjara mill-Ministru għall-Intrapriża Miriam Dalli intqal kif wara l-fundatur tal-kumpanija ħalla lil din id-dinja madwar sentejn ilu, iż-żewġ tuliedu kellhom għażla dik li jħallu l-kumpanija tagħhom jew inkella li jkomplu jaħdmu sabiex jtejbu l-operat u jżommu l-kumpanija ħajja. Quddiem din id-deċiżjoni Mariem Mikallef u Adrian Cox għażlu li jkomplu b'ħidmet il-kumpanija għalhom it-triq. Sentejn wara l-kumpanija li tħaddem madwar 20 persuna kienet kruċjali għal pajjiżna hekk kif għenet tissupplixxi l-friexkef f'pajjiżna sabiex jiġu mimlija bil-hand sanitizer. Id-direttur maniġerjali Ellen Cox waqt konferenza tal-aħbarijiet spjega wkoll li bħalissa l-kumpanija għaddejja minn proġett ta' ristrutturar sabiex iżżid il-produttività u jonqsu l-ispejjeż dan flimkien ma' investiment f'makkinarju ġdid u li jħares aktar l-ambjent. Dan qed isir billi qed isir Energy Performance Audit li ħajtina l-possibilità li nidentifikaw fejn jaqblilna nagħmlu ċertu investimenti li eventwalment ħajtina the highest return biex inkunu nistgħu nerġgħu ninġektjawhom fil-kumpanija stess u bekk naċċeleraw ir-re-engineering u r-riġenerazzjoni tal-kumpanija. Min-naħa tagħha il-Ministru Miriam Dalli sostniet li din il-kumpanija hija teżempju għal ħaddieħor fejn minkejja l-isfidi bid-determinazzjoni irnexxiela terġa' tqum fuq saqajja. Il-Ministru Dalli saħqet li l-Gvern se jibqa' jkun ta' spalla għal dawn it-tip ta' kumpaniji u negozji. Naraw li nkomplu nsaħħu il-miżuri ta' sosten li nagħtu. Għalhekk li qegħdin naraw ukoll kif nistgħu nsaħħu ferm aktar għajnuniet ta' riġenerazzjoni ħalli l-kumpaniji Maltin ikunu jistgħu jikbru isaħħu l-operat tagħhom u jipprovdu prodotti u servizzi ta' kwalità. Preżenti għal din iż-żjara attenda wkoll il-Kap Eżekuttiv tal-Malt Enterprise Gert Farrugia u esprima sodisfazzjon tiegħu għall-ħidma ta' din il-kumpanija li għażlet tissaħħaħ fi żmien pandemija. Semma wkoll skemi tal-Malt Enterprise fosthom dik tal-Business Re-engineering li hija mmirata li proprju tgħin in-negozji u kumpaniji jimirħu l qudiem. Xogħol tal-iskema tal-Business Re-engineering propju se tkun qed tgħin sabiex il-business kollu iħares lejn il-modell illi jopera sabiex jaraw illi anke f'mumenti ta' sfidi isibu industrija reżiljenti u anke l-business tagħhom ikun preparat għall-futur.